Ir-residenti ta' triq Antonio Xortino u toroq fil-qrib fil-Imsida għadhom ma jistgħux jemnu li mussieraw aktar lil Ines Gallia, l-anzjana ta' 94 sena li tnejn wara nofsinhar inqatlet minn żewġ tiklib kbar f'dara stess. Deskritta mill-ġirien li tkellmu ma' Net News bħala anzjana simpatika u li ma kienet tagħti fastidju lil ħadd. U ma spjegawlna illi kienet laxqa ta' Ines li fil-ħin liberu tagħha tintefa' fuq l-adba ta' residenza, akkumpanjata mill-kelb żgħir tagħha u tajt kelmtejn mal-ġirien jew dawk li jkunu mexjin miħdejha. Ir-residenza ta' Ines xi darba kienet garaxx bl-anzjana u żewġa kienu jgħixu fid-dar bib ma bib. Iżda meta r-raġel tagħha miet kienet iddeċidiet li tirranġa l-garaxx u tagħmlu abitabbli tant li niżlet tgħixem fil-waqt li fid-dar baqgħu jgħixu membri oħrajn tal-familja. Jirriżulta li n-neputi ta' Ines beda joqgħod f'din id-dar madwar sena u nofsilu wara li għal xi żmien kien joqgħod missieru stess. Hemm u kien jgħix waħdu ħlief qalat ta' klieb kbar, mhux biss it-tnejn li aggredew lil nantu. Dwar dawn, il-ġirien qalulna li kienu saru diversi rapporti lill-Pulizija u lill-Animal Welfare. Waħda mir-residenti spjegatilna wkoll kif saħansitra kellha tonfoq viċin l-1000 euro biex tagħmel tajjeb għal ħmieġ li kkawżawla l-klieb. Bl-attitudni tagħhom komplet tispjega waħda mill-ġirien kien ċar għal kulħadd li l-klieb kienu jitħallew bil-ġuħ aktarx biex imbagħad jintużaw għal ġlied illegali. Fil-fatt sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw li l-Pulizija mhux jeskludu li l-anzjana kienet aggredita miż-żewġ pitbulls għaliex inżammew f'dan l-istat. Iżda minn riċerka li għamel Net News jidher li meta l-uffiċjali tal-Animal Welfare kienu għamlu spezzjonijiet fil-post qatt ma sabu moħqrija fuq il-klieb. L-informazzjoni li għandna tajt li tnejn wara nofsinhar il-klieb kienu waħedhom fid-dar prinċipali b'xi mod u ma rnexxilhom jaqbżu grada li tifret minn ma' residenza tal-anzjana qabel ma aggredew lill-kelb ta' Ines. Kif ratek imma rrid tipprova ssalva lill-kelb żgħir tagħha minħalq il-pitbulls, iżda sfortunatament anke jispiċċa ġiet aggredita u eventwalment intilfet minn sensija. Malli waslu, il-Pulizija sabu xjena xokkanti tal-anzjana u l-kelb tagħha bla ħajja u fadira demm bil-klieb ħdejn il-katavru tal-mara. Net News insab informat li meta tnejn wara nofsinhar arrestaw li żagħżugħ mhux esklus li fid-dar sabu wkoll materjal relatat mat-teħid u traffikar ta' droga. Mal-arrest u ttieħed flassa tal-Pulizija tal-Imsida qabel ma għadda l-lejl jiġi interrogat fil-kwartieri ġenerali fil-Furjana. Iż-żagħżugħ mistenni jitressaq il-qorti fis-sigħat li ġejjin. Inkjesta dwar il-każ qed titmexxa mill-Maġistrat Charmaine Gallia.